jinsab f'kundizzjoni stabbli iż-żagħżugħ ta' 16-il sena minn Ħalkirkop illi weġġaq il-ħadd wara nofsinhar meta ħaf idejh materjal pirotekniku. Iż-żagħżugħ kien għal xi ħin fil-periklu li jitlef ħajtu wara li hu flimkien ma' żewġ żgħażagħ oħra spiċċaw feruti. Iż-żewġ żgħażagħ l-oħra minn Ħalkirkop ukoll ta' 14 u 15-il sena sofrew ġrieħi ħfief. Il-każ seħħ għal ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar meta żgħażagħ kienu fiż-żona magħrufa bħala tar-Ramlija f'Ħalkirkop stess u għal xi raġuni seħħet splużjoni kkaġunata mill-lob tan-nar li kien fl-akwati. Minn barra l-pulizija fil-post wasal tim mediku b'ambulanza li ta' l-ewwel għajnuna li żgħażagħ u ma ttieħdu fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Ħalkirkop u immedjatament wara l-isptar Mater Dei. Bil-każ kien infurmat il-Maġistrat tal-Assa Viktor Għaxaq li ħatar inkjesta assistit minn diversi esperti bl-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin. Sadan it-tant b'rispett lejn it-tliet żgħażagħ tħassar l-ispettaklu tan-nar li kellu isir fl-okkażjoni tal-festa ta' San Leonardu f'Ħalkirkop.